Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jisħaq li l-inizjattiva ta' stabbiltà li waslet għal roħsu stabbiltà fil-prezz ta' aktar minn 400 prodott essenzjali tal-ikel hija tfarfir taż-żeba'. Id-Deputat Nazzjonalista Jerome Caruana irreferina għal dak li qal il-kap meta f'konferenza tal-aħbarijiet ittratta fuq l-għoli tal-ħajja. Ivan Bartolo kien qal li l-gvern għamel ħażin li mar fuq is-supermarkets u talabhom iraħsu l-prezzijiet ta' ċertu prodotti tal-ikel. Għadek temmen li din kienet idea ħażina? Hija tassew ħasra li il-Partit Laburista jipprova jkun partiġan fuq suġġett bħal dan. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg diġà tkellem fid-dettall dwar dan. Dwar it-tielet patt soċjali tal-Gvern immexxi minn Robert Tabela fejn sar ftehim mal-importaturi u s-sidin ta' supermarkets u l-ħwienet għal stabbiltà fil-prezzijiet tal-ikel li wassal biex ir-rata tal-inflazzjoni komplet nieżla, partikolarment fuq l-ikel, Bernard Gregg kien għalhekk. Qed jipprova jikkumbatti l-problema tal-umdita ġoddar. Inaħħi t-farfir taż-żeba u jerġa' jisbaħ fuqu. Hekk qed jagħmel il-Gvern. Din id-dikjerazzjoni Gregg repetija f'każin nazzjonalista ieħor fejn attakka kemm felaħ inizjattiva oħra favur istabbiltà fil-prezzijiet. U hekk jagħmel dal-Gvern ikollu ż-żeba qed tfarfar għax għandu l-umdita u jisbaħ fuqha. L-attakk tal-Partit Nazzjonalista kontra kull ftehim li raħħas il-prezzijiet intensifikah Ivan J. Bartolo tas-6pm li dwar dikjerazzjoni li kien għamel staqsejna llum lil Jerome Caruana. L-Onorevoli Silvio Xkembri qed iħabbad bid-bib, qed jitkellem man negozjanti li jimportaw l-ikel. Għalfej għax qed jieħu inizjattiva biex jara kif se jraħħas il-ħajja. Ma tistax toħroġ hemm barra u lin-negozjant tgħidlu ara x'ħadd tagħmel ħadd raħħas il-prezzijiet. Mela waqt li kollox qed jola qed ngħidulu raħħas il-prezzijiet. Fuq l-inizjattiva ta' stabilta kien tkellem ukoll ħaten Beppe Fenekadami, Kevin Kassar. Kassar kien qal li l-ikel bi prezz stabbli parti mill-inizjattiva ta' stabilta jaqabdek l-iskorbut, marda tas-seklu 18.